Raffaele De Micoli, illum għandu 6 snin. Il-ġenituri ntebħu li għandu xi ħaġa mhux tas-soltu meta kellu 1.5 sena sakemm qalulhom li qiegħed fuq l-ispettru tal-awtiżmu u għandu l-ADHD. Dak li l-aktar jinkwieta lill-ommu Nicole huwa l-fatt li bina ma jistax jesprimi ruħu. Il-fatt li hu ma jistax jesprimi ruħu b'mod liberu kemm f'affarijiet ta' ferħ, kemm iktar f'affarijiet ta' weġġat, jekk hu mdejja, jekk hu muġuħ. Dik hija problema kbira, ovvjament, għaliex hu jgħid kliem verament ftit, jiġifieri ovvjament ma jiffurmax sentenzi, ma jiffurmax mhux ħajjikkomunika u jgħidlek x'qed iħoss. L-om tajt li Raffaele huwa tifel li jaf iħobb ħafna u meta juri avvanz iġib ħafna ferħ fil-familja. Jħobb ħafna l-fsiet, jħobb ħafna taċċ, ġifieri jiġi ħafna t-tannieq, speċjalment lilna l-iktar ovvjament li aħna qrib tiegħu anke ta' membri tal-familja. Ovvjament kull milestone tiegħu li għalih li forsi għalina huma żgħar jinnaf sempliċiment meta għall-ewwel darba mami, ovvjament, jisna rbaħna l-lotterija. Raffaele jkollu bżonn ħafna terapiji bil-ġenituri jonfqu mijiet ta' euro għal servizzi ta' terapija. Servizz importanti huwa dak tal-Inspire fejn Raffaele ilu jmur 3 snin mingħajr ħlas. Blom tajt l-importanti li servizzi bħal dawn jissaħħu għax mhux faċli li familja tħallas għal servizzi bħal dawn. Terapisti huma għadhom żgħar mimlijin enerġija u ambjent pożittiv ħafna u ambjent sabiħ u jiena nkun rasi mistrieħa li qiegħed ferħan u qegħdin jaħdmu ħafna fuq il-bżonnijiet tiegħu. Il-ħadd 3 ta' Awwissu il-maratona tal-Inspire fuq l-istazzjonijiet ta' Television Malta bilan li tfal bħal Raffaele jingħataw servizzi ta' terapija li jgħinu biex tfal b'diżabilità jissaħħu jtejbu il-kwalità ta' ħajjithom.